Abjad bħal fidda u tar mid-dija narak fis-sema kull filgħaxija daqqa nofs felli u daqqa sħiħ ma dejjem tiddi dejjem sabiħ. Ġmielek twennes li tfal f'qajrin li tilfu l-ommom għadhom ċkejknin u kull flaxija xin jiġi l-lejl bajnejhom fl-arja jistennewk ġej. Ġmielek twennes l-onja u l-fqar kulħadd iħobbok il-kbar u żgħar ejja ja qamar kull filgħaxija abjad bħal fidda u tar mid-dija.